F'sessjoni informattiva bit-tema il-promozzjoni u salvagwardjar tas-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema fuq ix-xogħol, ġie diskuss l-att li għadda mill-Parlament b'mod unanimu f'Lulju li għadda u li se jkun qed jiżgura aktar ħarsien fl-impjegati lokali. Fi preżentazzjoni li saret minn Dr. Sara Ezabe Malje, ġew spjegati t-taqsimiet fil-liġi l-ġdida u l-iżviluppi li din se ġġib, inkluż bil-multi għal min se jkun qed jiksirha. Dr. Josien Kutajjar, kap eżekuttiva l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-Post tax-Xogħol, l-OHSA, indikat kif bħala regolatur l-awtorità se tkun qed tara li l-liġi tiġi implementata, inkluż b'aktar spezzjonijiet intensivi fuq siti tal-kostruzzjoni li mistennija jieħdu madwar satejn. Dan qed jsir biex il-ħaddiem jkun protett kemm jista' jkun waqt il-ħin tax-xogħol bl-aspett ħolistiku tal-liġi jara li s-saħħa fiżika, psikoloġika u soċjali jiġu salvagwardjati. Dr. Kutajjar komplet tajt li l-helpline il-ġdida li tnediet xahar ilu flimkien ma' tali infurzar se jaraw li saħħet il-ħaddiema jiġu mħarsa b'responsabbiltà. Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma fis-settur tal-Kostruzzjoni, Jonathan Attard, enfasizza li kien hemm bżonn li l-liġi relatata tiġi aġġornata biex tissalvagwardja iżjed lil ħaddiem u kif se tkun qed tgħin lill-ħaddiema kollha f'kull settur, waqt li l-pubbliku jingħata lok biex jisemma leħnu. F'kumment ma' One News, il-Ministru tenna l-importanza ta' dan l-att u kif il-ħajja tal-ħaddiem se tiġi salvagwardjata. Dan huwa l-att li daħal ġie approvat mill-Parlament Malti kif pjanat sa qabel il-ferjat tas-sajf u issa qed nassiguraw li ninformaw lill-stakeholders prinċipali dwar kif qed jiġi implementat. Fuq kollox qed nassiguraw bħala gvern li nkomplu ninvestu bla preċedenti li qed ngħid mhux biss fl-aspett ta' investimenti infrastrutturali u diġitali neċessarju għall-awtorità, imma importantissimu fl-aspett ta' riżorsa umana fejn hemmhekk qed naraw illi nkomplu nżidu l-ħaddiema fejn dan l-awtorità biex l-awtorità tkun f'pożizzjoni illi timplementa u tinforza dawn il-liġijiet ġodda li huma msejsa biex ħarsu s-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema kollha f'pajjiżna.